Mela ngħaddu biex nikkonsidraw silta oħra mill-priedka ta' Sidna Ġesu fuq il-muntanja. Qegħdin nikkonsidrawha pass pass. Il-priedka kollha hija il-ħajja tad-dixxiplu, il-ħajja Kristjana, kif għandha tkun. U Ġesu bejn inkoraġġiment, bejn twissijiet u bejn tagħlim qiegħed jgħidilna x'inhija l-mogħdija tal-għerf. Naqraw minn Mattew 6 vers 19. Taħsnux għalikom infuskom teżori fuq l-art, fejn il-kamla u s-sadid iħassru u fejn il-ħallelin jinfdu u jisirru. Imma ħasnu għalikom infuskom teżori fis-sema. Fejn l-kamla u lanqas is-sadid ma jħassru u fejn il-ħallelin ma jinfdux u lanqas jisirru. Għax fejn hu t-teżor tiegħek hemmhekk tkun qalbek ukoll. Ringrazzjawk missier ta' din il-kelma. Ta' bilħaq għandna għalfejn faħruk mal-popli kollha, mal-ħolqien tiegħek kollu, għaliex inti Alla tant twajjeb, Alla tant ħanin illi tilqal dawk kollha illi bindiema ġenwina iduru lejk sabiex isibu l-mistrieħa rruhom u dan minħabba il-reparazzjoni tpattija perfetta li bnek Ġesu wettaq fuq il-Kalvarju biex bekk nkunu maħsula fid-dem pur tal-ħaruf. Dinja l-għanja tagħna mulej. Dinja l-feliċità l-għena kollha tagħna li aħna ninsabu maħfura quddiemek, li aħna mill-qwejn fil-maħbub ibnek. Wadaqstant nitolbuk mulej biex palminti introduċejtna fis-saltna tiegħek hekk ukoll tatina l-abbiltà u tatina dik id-dispożizzjoni fil-qalb sabiex inservuk, sabiex nobduk għaliex l-ubbidjenza tagħna tkun l-aħjar evidenza illi ta' bilħaq ninsabu f'patt miegħek. U għalhekk nitolbuk mulej biex nisimgħu b'attenzjoni u għatina l-erf ħalli l-kelma ta' ibnek Ġesu inħadmuha f'ħajjitna minn ġurnata l-oħra. U dan nitolbuh għal glorja tiegħu. Amen. Il-tema u s-suġġett prinċipali ta' Sidna Ġesu kemm dam jgħallem fostna kienet bla dubju ta' xejn is-saltna talla. X'inhi s-saltna talla? Li r-renju talla fil-qalb tal-bniedem, kif nitlu fiha din is-saltna, x'nistennew meta nkunu fiha, kif għandna nġibu ruħna. Ġesu tkellem fuq diversi suġġetti, tkellem fuq il-żwieġ, il-biberija, l-politika, x-xogħol, is-sess, il-poter, diversità ta' suġġetti. Però wara s-saltna talla, li kienet is-suġġett prinċipali tiegħu, jitkellem l-aktar fuq il-flus. Forsi sorpriża għalina illi il-Salvatur tagħna li niżel mis-smewwiet jitkellem fuq xi ħaġa li forsi għalina meta semmi l-flus jiġuna ħafna ħsibijiet f'moħħna. Ġesu jurina konsistentament li kif nużaw flusna jew il-ġid tagħna jirrifletti xi kwalità ta' dixxipli aħna, xi kwalità ta' segwaċi aħna tiegħu u kemm aħna ta' bilħaq leali lejn Alla. Skont x'namlu bi flusna, kif inħadmuhom, kif namministrawhom, kif inħarsu lehom u dan affarijiet kollha. Forsi tistaġbu jekk ngħidilkom illi tista' tkun reliġjuż u fl-istess ħin tkun materjalist. Jiġifieri tkun ikollok dik il-xeħta ta' reliġjon illi anke tattendi l-Knisja, illi anke forsi titlob u ssum u dan affarijiet kollha u fl-istess ħin qalbek tkun mogħtija għal affarijiet tanġibbli, affarijiet ta' dinja, il-ġid, il-possedimenti tiegħek, il-flus. Għaliex qed ngħidlek? Għaliex meta Ġesu skont l-Evanġelista Luqa id-darba, meta darba qal ma tistgħux taqdu l-Alla u l-mammona, mammona tfisser flus jew ġid materjali, tajjeb? Ġesu qed jgħid ma tistgħux taqdu l-Alla u l-mammona. Imbagħad ikompli jgħid, issa l-Fariżej li kienu jħobbu l-flus semgħu dal-ħwejjeġ kollha u rridikolawh. Il-Fariżej kienu il-krema reliġjuża tal-ġens ludi. In-nies kienu ħarsu lehom bħala il-kampjuni, il-modelli
ta' xi ġifieri tkun reliġjuż. U hawnhekk qed jgħidilna Luqa apertament illi l-Farizej kienu jħobbu l-flus. U bdew jirredikolaw, bdew iwaqqgħu ħaċċajt meta qal ma stax taqdi l-Alla u l-Mammon għalax huma kienu qed iħarsu lejn infushom bħala qegħdin jaqdu lill-Alla u fl-istess ħin kienu qed ifittxu l-flus. Għaliex kienu qed jagħmlu hekk? Kienu qed jirraġunaw illi aktar ma jkollok flus u aktar ma jkollok ġid ifisser illi Alla iħobbok ħafna. U tant hija ċara li ara kemm iħobbni Alla u nista' nurik l-għeliq li għandi, id-djar, il-velleġġaturi, il-ħmir u l-ġimla li għandi. Dak huwa żball kbir. Huwa żball kbir ħafna nies matul l-istorja umana waqgħu fih u sallum il-ġurnata għadna qegħdin nikkumbattu kontra din ħansejħilha l-ereżija. Li tista' taqdi lill-Alla u fl-istess ħin taqdi wkoll lill-Mammona. Il-famuża Prosperity Gospel illi Sur Gordon Manche jippromovi u jippriedka hija proprjament fuq hekk. Tista' tkun Kristjan u fl-istess ħin ukoll tippretendi minn Alla illi jagħmlek Sinjur u b'saħħtek u suċċess fl-impjieg tiegħek jew fil-karriera jew il-professjoni tiegħek. Din hija ereżija li aħna rridu nikkumbattuha il għaliex Ġesu ta' bilha jinnega u ikellimna jafżana u wissina kontra tagħha. Għaliex jagħmel hekk għaliex aħna l-bnedmin min natura tagħna bħala wlied Eva min natura tagħna rridu dejjem nakkwistaw, ingezzu u niksbu. Rridu dak li l-Amerikani sejħulu stuff, aktar ma jkollok stuff, aktar ma jkollok bil-Malti ngħidu mbarazz. Tifhem, għax għandek ħafna affarijiet, ħafna oġġetti li m'intix tużhom, m'għandekx tambihom u saru ngombru għalik. Imma rriduhom xorta waħda u nfittxuhom. U rridu nirreżistu ħafna meta nkunu f'ħanut tal-ilbies jew ħanut tal-IT jew illi naraw dil ħaġa u rriduha. Vera? Qiegħda fina. Qiegħda fina illi rridu nakkwistaw u aktar ma jkollna ħwejjeġ, aktar nkunu qegħdin ninkixfu bħala nies rejba u manipulattiva. Għax naħsbu li aktar m'għandna, aktar ħajkonna poter u influenza fuq ħaddieħor. Ġesu kellu jikkumbatti kontra din il-tendenza umana meta darba xi ħadd mill-folla qallu għallim ejt lil ħija jaqsam il-wirt miegħi. Dan l-imbierek wirt ħafna drabi. Qal ħafna ġlied, ħafna tilwim, rati u x'nafjien, vera? Il-wirt kif ħanaqsmuh ġustament. U dar raġel li maran Ġesu speċifikament qallu għallim ejt il-ħija jaqsam il-wirt miegħi. Imma Ġesu qallu raġel, min ħatar nimħallef jew arbitru fuqkom u qalilhom tarfu n-nies imbagħad qalilhom ħarsu rwieħkom u għassu kontra kull forma ta' rejba. Ir-rejba dik li rrid u rrid u rrid. Avolja għandi u ninsab ix-xamplat u diġà komdu irrid aktar. Dik ir-rejba turi l-anfisa felf forma u felf situazzjoni. Għal dar raġel, il-fatt li rrit li l-sem tiegħu tal-wirt u aħna ngħidu ma rridu l-sem tiegħi tal-wirt, vera mhux hekk nirraġunaw, Ġesu qed jgħidilna ħarsu ruħkom u attenti għax dik qabli tkun qed turi li inti rejb il għaliex il-ħajja tal-bniedem, ikompli jgħidilna simgħu di, il-ħajja tal-bniedem ma tikkonsistix fil-kotra tal-possedimenti tiegħu. Il-ħajja tal-bniedem ma tikkonsistix fil-kotra jew fl-abbundanza tal-ġid tiegħek. Din hija totalment kontradittorja għal mentalità moderna tal-lum. Vera? Illi jiena rrid nistudja u rrid nilħaq u rrid niggradwa biex kolli karriera tajba u nsir sinjur, mhux insir sinjur nkun rrid insir aktar sinjur minn ħadd ieħor. Il-ħajja tal-bniedem Ġesu
jgħidilna ma tikkonsistix fil-kotra tal-possedimenti tiegħu. Skont int, il-ħajja tal-bniedem fiex tikkonsisti allura? Ġesu qed jgħidha ma tikkonsistix fil-kotra tal-possedimenti tiegħek. Imma fl-opinjoni tiegħek, kif ikollok kompli dis-sentenza, il-ħajja tiegħi tikkonsisti fiex. Il-ħajja tiegħi tikkonsisti x'inhi l-ambizzjoni, x'inhi l-mira, x'inhu l-iskop ta' ħajtek. Il-ħajja tiegħi tikkonsisti jekk ma tweġibx xi ħaġa hekk. Kif titkellem l-Iskrittura, allura t-tweġiba tiegħek mhux biss hija żbaljata, hija traġika. U ħatwaslek għal tmiem diżastruż. Il-ħajja tal-bniedem tikkonsisti filli naraf u nħobb il-Alla li ħalaqni. U nħobb il-Alla li fdini bid-demm ta' Ibnu Ġesu. Tweġiba bħal dik hija biblika, hija skont l-erf tal-Alla, Ġesu nnifsu jgħid illi din hija l-ħajja eterna. Din hija ħajja ma tispiċċat. Illi jarfu lilek Alla waħdek veru u l-Ġesu Kristu illi inti patt. Hemm ħajja fiżika, hemm ħajja aħjar minn fiżika. Il-ħajja fiżika kif insostnuha bl-affarijiet materjali, vera? Għandna bżonn l-affarijiet biex insostnu l-ħajja fiżika tagħna. Ikel, xorb, affarijiet oħra, saqa fuq rasna, sodda fin-nordu, dik ħajja fiżika. Imma aħjar minna hemm il-ħajja eterna. Il-ħajja eterna li jagħtijilna Sidna Ġesu biss. Il-rikkezzi u l-kuntentizza naħsbu, nassumu illi huma miż-żewġa flimkien. Illi jingwalaw ta' flimkien. Frattant, jekk anke nħarsu lejn l-idoli ta' Hollywood illi dawn għandhom flus bir-rimi, vera, u jispiċċaw jiżżewġulek għat-tieni, t-tielet, ir-raba' l-ħames darba u huma qed isibu l-kuntentizza tagħhom imkien. Għaliex? Qed jagħtuna prova konkreta ħafna illi l-rikkezzi u l-kuntentizza ħafna drabi ma jgħixux flimkien. Meta konna għadna tfal ċkejknin fid-dar Tommi kellna bir enormi kbir fil-mandra, il-ġniem. U missier kien jagħmel xi ħxejx l-awlin u kien isaqqi u aħna biex naġlu konna norbtu mal-ħabel ma tarf wieħed norbtu barmil u ma tarf ieħor norbtu barmil. Allora barmil tiela bil-ilma u li ieħor nieżel vojt. Tajjeb, u xin jitla li ieħor qed jinżel. U din hija l-kuntentizza u r-rikkezzi. Meta l-kuntentizza qed tola, ir-rikkezzi qegħdin nażlin. Meta r-rikkezzi qegħdin jolew, il-kuntentizza qiegħda tereq fil-fond. Għaliex huwa hekk. Naħseb dik diġà nafuha, ma għaliex huwa hekk. Għaliex id-deb il-flus sejħilhom li trid. Id-deb ma jistax jimla l-ispirtu tal-bniedem. Daqskemm il-grazzja ma timliex il-but tal-bniedem. Il-flus ma jistawx jimlew il-vojt ta' qalbek. Bħalma il-grazzja ta' Alla ma tistax u laqqas hija garanzija li timlilek il-but bil-flus. Salamon illi aħna nżommuh bħala bniedem ta' erf li ma bħalu. Ġesu biss kien għaref aktar minnu vera. U Ġesu taħ dak l-erf biex jikteb ħafna mill-ktib tal-proverbji, għana nsibu il-ktib tal-proverbi, u massimi għal-ħajja, u għed minnom jajtek. Tejjix li għak nifsek biex tikseb il-rikkezzi. Iqaf mill-li tikkonsidra dil-ħaġa. U Salmu għed jitkellem mill-esperienza tijaw, għax meta kien għadu zaħżuħ, fittex il-rikkezzi u fittex il-ġid tal-dinja u bena u għamel l-oqsma tad-dwilu minn kollox. U qal kollox huwa qisu ġiri wara r-riħ. Mutprova qabad iġri wara r-riħ u għabdu, ma jenaxxilekx. Tejjix lek innifsek biex tikseb ir-rikkezzi. Ħadd minna
ma jista' jiċċekkja kemm verament aħna sinjuri billi nikkonsultaw il-kontijiet bankarji tagħna. Il-kontijiet bankarji tagħna huma ebda indikazzjoni kemm aħna sinjuri. Kemm aħna sinjuri bħala bnedmin illi qegħdin niksbu qed jirnexxina niksbu lan ta' ħajjitna. Biex tiċċekkja minn sinjur, it-tawwal titwila f'qalbek. It-tawwal titwila f'qalbek. Jekk hemmhekk issib id-dnub u l-vojt, allura int fqir. Jekk hemmhekk issib il-Kristu u l-milja tiegħu, int sinjur. Għax jista' jkollok kollox, ma jkollokx il-Kristu m'għandek xejn. Vera? Jekk għandek il-Kristu għandek il-milja ta' kollox. L-Apostolu Pawlu jgħid li Kristu hu kollox u f'kollox. Bħala Kristjani, bħala disċipli tiegħu rridu nirrealizzaw li aħna sinjuri kbar. Avolja forsi ngħaddu bil-paga minima. Hija l-qalb li tagħmlek sinjura. Int sinjur jew fqir skont min int, mhux skont kemm għandek. Skont min int. Allura nistaqsi, int disċiplu ta' Ġesu? Int fera fid-dilja il-vera? Int membru ta' Kristu? Ġwanni jgħidilna li fih f'Ġesu kienet il-ħajja u l-ħajja kienet id-dawl tal-bnedmin. Fih kienet il-ħajja u l-ħajja kienet id-dawl tal-bnedmin. Id-dawl mingħajr ma ngħixux u d-dawl ukoll iferraħna vera. Iferraħna. Fih kienet il-ħajja u l-ħajja kienet id-dawl tal-bnedmin. Għalhekk l-Apostolu Pawlu, illi kif tafu kien jivvjaġġa minn belt għall-oħra u jissawwat u jinxteħed il-ħabs għax kien jippredika l-Vanġelu. Darba minnhom qal aħna ma nippossidu xejn u frattant għandna kollox. Għal dar ma għandna u xwajjiġna huma mċerċrin u niġru l-awlin isna vagabondi. Aħna ma nippossidu xejn u frattant għandna kollox. Il għaliex kien paċi malla. Kellu l-maħfra ta' Alla. Allora l-attitudni korretta lejn il-flus jagħtilna l-Apostolu Pawlu nnifsu meta jgħidilna attwalment il-pjetà, godliness li tgħix quddiem Alla. Li tgħix għal ġieħ tiegħu, il-pjetà u bil-kuntentizza hija akkwist kbir għax xejn ma ġibna fid-dinja u lanqas nistgħu nieħdu xi ħaġa l barra minnha, imma jekk għandna l-ikel u l-ilbies b'dawn se nikkuntentaw. Ara għandek hawnhekk il-perċimes tal-Kristjan, ġifieri il-champion tagħhom li qed jippredika qed jgħallimhom u qed jgħid jekk għandna l-ikel u l-ilbies b'dawn inkunu kuntenti. Kemm ġifieri ma ddomandax ħafna, ddomanda l-minimu mill-possedimenti materjali. Imma dawk li jridu jistanu jaqgħu ftit ġrib u nassa u f'ħafna xewqat insensati, xewqat tal-mġienen ġifieri. U dannużi li jaqsu lin-nies f'rovina u distruzzjoni. Għax l-imħabba l-flus hija l-erq ta' kull speċi ta' ħażen. Xuħud bil-xenqu għal-flus żvijaw lilin mill-fidi u nifdu l-infushom b'ħafna għaljiet. L-imħabba l-flus, mhux il-flus assaġġ. Għandna bżonnhom vera, u infatti ħafna minnhom għandna impjieg li jirrendilna l-paga, tajjeb, u narfu li d-dinja lotja talla, għax aħna nitolbuh għatina llum il-ħobża tagħna ta' kuljum. Ġifieri rridu ninqdew bil-flus mingħajr ma ħallu l-flus jirkbuna. L-imħabba l-flus. Il-kwistjoni kollha hija xi tħobb fil-ħajja. Xi tħobb? Tħobb lill-Alla il-ħalliq u feddej tiegħek, jew tħobb l-affarijiet li jagħmel u allura qed tabbuża minnhom. Ir-rikkezzi iwessawlek l-aptit bla ma jissodisfawh. Ir-rikkezzi huma bħal meta tixrob ilma baħar minn għalik qed taqtalaġġ u x'jiġrilek issir aktar bilaġġ.
issir aktar bilanċ. Minħobb il-flus jgħidilna l-istess Salamun darba fil-ktieb tal-Ekklesjasti, minħobb il-flus qatt m'għandu flus biżżejjed. Umbagħad hemm jgħidlek li l-Bibja mhijiex relevanti għall-ġurnata tal-lum. Il-Bibja hija ktieb antikwat. Il-Bibja hija aktar relevanti u aktar tallimna dwarna nfusna mill-gazzetti li ġew stampati matul il-lejl li għadda. Min għandu minħobb il-flus qatt m'għandu flus biżżejjed. Għaldaqstant Ġesu bir-raġun bħas-soltu jgħidilna taħżnux għalikom infuskom teżori fuq l-art. M'għandux ikun il-mira ta' ħajjitna illi insir imperatur ċkejken fuq l-art. Bħalli kieku ħadd ma jistalija. Ġesu qed jgħidilna biex ma nagħmlux bħal liblaħ fl-istorja tiegħu meta dan il-benestant zera l-eli tiegħu u l-qosma tiegħu u tant l-lejjel, tant luċuħ kienu kotrana, il-qaġ ħalabat nagħmel, ħattini rasi. Tant jinsinjur issa, qal nafx nagħmel. Inħott l-imħażel li għandi, nibni oħrajn ikbar. Naħżen il-ġid kollu tiegħi, imbagħad ngħid ir-ruħi strieħ ruħi, għax issa għandek ħafna, issa inti għandek bix-xaba. U Alla dakinhar stess jgħidlu, jgħiblaħ. Illum ruħek tintalab minn għandek. U allura mbagħad il-ġid li għandek ta' ma ħajkun. X'ironija u x'vera. Il-ħafna nies jaħlu saħħithom, ikissru l-familji tagħhom biex jiksbu kemm jista' jkun meta mbagħad ma jgawduhx. U mhumiex kapaċi igawduh. Taħżnux għalikom infuskom teżori fuq l-art. Ġesu ovvjament mhux qed jirrikmandalna li ngħixu ħajja ta' irresponsabbiltà jew li naqgħu fil-qass lanqas xejn. Hemm lok għax-xogħol bieżel u onest. Alla ħalaqna ħaddiema, anke l-Adam meta ħalqu għallu biex juħsib il-ġnien. Kellu xogħol x'jagħmel. U aħna wkoll insibu sodisfazzjon bix-xogħol li nagħmlu. Imma l-Apostol Pawlu jgħid pereżempju illi għandna naħdmu onestament bidna biex mhux biss niksbu għalina nfusna ma nkunu kapaċi wkoll ngħinu dawk li huma batuti. U jgħid ukoll illi min ma jaħdimx lanqas m'għandu jiekol. Ix-xogħol huwa barka minn għand Alla u għandna nagħmluh bi glorja għalih. Taħżnux għalikom infuskom teżor fuq l-art fejn il-kamla u s-sadita ħasru. Din hija r-raġuni għala ma għandix niffissa fuq l-għana jew fuq ir-rikkezzi temporanji. Propjament għax il-kamla u s-sadita ħassu u fejn il-ħallelin jinfdu u jisru. Għaliex il-kamla? Għaliex nis-sinjuri ta' żmien Ġesu kienu juru l-rikkezzi tagħhom bl-ilbies rik tagħhom. Ħafna drabi kien ikun tas-suf maħdum bil-ħjut tad-deb u għalkemm kien il-bies fin il-kamla kienet tattakkaħ. Allura tamlek toqba f'dan il-mantar li allura inti bħala sinjur ħajkollok tarmiet tal-mantar. Spiċċa. Il-kamla ħasritu. U wkoll il-nuqqas ta' sigurtà il għaliex bħallum dakinhar ukoll kien hemm il-ħallelin. Nies li jidrilhom il m'għandhomx ħafa jaħdmu imma sempliċement jieħdu dak li huwa ta' ħaddieħor bil-forza. Kemm aħna boloħ jekk aħna il-mira ta' ħajjitna hija l-akkwist tal-materjali. Il-materjali rridu nużaw iva, nużaw bden u baqal imma mhux nabbużaw minnu. Luteru, il-riformista Ġermaniż tas-seklu 16, jgħid hija ħaġa komuni li Alla jagħti r-rikkezzi lil boloħ u magħhom ma jagħtihom xejn aktar. Alla fil-providenza tiegħu jagħmel lil dak sinjur u lil dak miljonarju, però b'mod ġenerali qed ngħid, b'mod ġenerali. Alla jagħti r-rikkezzi lil boloħ. Tant boloħ laqqas biss jafu kif iħaddmu sewwa ir-rikkezzi li wirtu jew li kisbu matul ħajjithom. Ir-rikkezzi vera Alla jagħtihom lill-uliedu, jagħtihom il-maħfra tiegħu, jagħtihom ir-rikonċiljazzjoni tiegħu, jagħtihom il-fitwa tiegħu. Ġesu b'kuntrast jgħidilna aħżnu t-teżori tagħkom mhux fl-art imma ħajkunu teżori fis-sema. Hemm kuntrast bell-art u s-sema matul il-Bibja kollha. Is-sema huwa dak li huwa permanenti,
dak li jibqa' dak li huwa ta' valur. Fuq l-art kollox jgħaddi. Għaliex fuq l-art kollox huwa korruttibbli, kollox huwa transitorju, kollox għandu l-età tiegħu u jispiċċa. Tfittxu ma ssibux. Mentri fis-sema aħna qegħdin nistennew wirt li ma jittebbax, ma jitħassarx u ma jgħibx riservat fis-sema għalikom, jgħidilna l-Apostlu Pietru. Tama ħajja riservata fis-sema għalikom. Il-Kristjan matur ħares li s-sema bħala il-bank tiegħu. Il-bank illi ma jistax ifalli u ma jistax jiddiżappuntaħ. Allura aħna bħala bnedmin għandna għażla qudiemna għandna għażla bejn attivitajiet li waslu għal lieħ ikbar f'dil-ħajja preżenti. Pereżempju, Ġesu nnifsu fl-istess priedka qed jgħidilna li jekk aħna meta nagħtu karità nagħtuha għal wiċċ in-nies ikollna il-premju f'din id-dinja vera, ikollna l-premju tan-nies, l-approvazzjoni tan-nies, ara kemm hu ġenerus, tifhem. Però Ġesu jgħidilna tkunu tliftu l-premju tagħkom mingħand missierkom. L-istess ħaġa fit-talb, l-istess ħaġa fis-sawm, nistgħu nagħmlu affarijiet biex ikunu premjati f'din id-dinja. Imma l-Kristjan iħares lil minna. Iħares lil minna u jaraf li t-teżori tiegħu ikunu sikuri fis-smawiet. Jagħmel attivitajiet illi fajn il-mitlufa huma bla siwi u huma bla valur ta' xejn. Bħalma aħna ngħidu illi miljonarju li għandu tant flus nitħassruh u ngħidu kemm hu patetiku illi qasbiss jaf kif ħaddem il-ġid mod lilu. L-attivitajiet tagħna meta aħna nevanġelizzaw, meta aħna naqsmu l-Vanġelu ma' ħadd ieħor, meta nagħtu karità, meta nħobbu l ħadd ieħor, meta naħfru l ħadd ieħor. Tajjeb, id-din ma tara ebda valur f'dan l-affarijiet u frattant huma t-teżori tagħna fis-sema. Fejn Ġesu jgħid li l-premju tagħna jkun wieħed etern. Allura, dawdu nifhmuha din, hemm konsegwenzi tal-għażliet x'għażliet huma għażliet ħżiena, il-konsekwenza se tkun waħda disastruża. L-għażla tagħna hija tajba u investiment tajjeb, il-konsekwenza hija waħda feliċi. Ġesu darba qal għax kull min irid isalva ħajtu se jitlifa, x'jiġifieri salva ħajtek? Jiġifieri ħajtek inti tkun iffissat fuq innifsek, inti tkun ikkonċentrat fuq innifsek, x'se nikseb jien, x'se nakkwista jien, kif ħanavvanza, akkost li naffeċ fuq ras ħadd ieħor, irrid navvanza. Ġesu qal min salva ħajtu b'dal mod jitlifa. Imma kull min jitlef ħajtu maħabba fija u l-Evanġelju, dan isalva. Għax jiswiru bniedem jekk jiggwadanja d-dinja kollha u mbagħad jirfina r-ruħ tiegħu. U dejjem mistoqsija li tant hija ovvja tweġiba tagħha illi qasem tweġiba lija. Nafu fina nfusna illi nkunu l-akbar boloħ jekk nippruvaw niggwadanjaw id-dinja kollha. Julius Caesar hekk prova jagħmel, Napoleon hekk prova jagħmel, Genghis Khan hekk prova jagħmel, Sulejman il-Kbir hekk prova jagħmel, Karol V hekk prova jagħmel. Vera, dawn in-nies li pruvaw jaqbdu taħt idejhom id-dinja kollha. Xipluha biex imbagħad tirfina ruħek. Il-fidej li missu jgħix assaltna eterna talla. Ġesu aktar quddiem se jgħidilna fittxu l-ewwel, fittxu bħala l-ewwel priorità, tal-ewwel importanza, fittxu l-ewwel is-saltna talla u l-għajxin ġust qudiemu. U dawn il-ħwejjeġ kollha se jkun ma' ikel jew xorb jew il-bies jingħatawlkom għax Alla jaf bina Alla li libbes il-ġilju bil-ġmil tiegħu u jitma' liċ-ċawluni tas-sema kapaċi wkoll il-libbes u juħsieb lill-uridu stess. Fejn u t-teżor tiegħek Ġesu jispiċċa jgħidilna fejn huwa t-teżor tiegħek hemmhekk tkun qalbek ukoll. Wow, xi profondità ta' osservazzjoni din, Fejn hu t-teżor tiegħek hemmhekk tkun qalbek ukoll. Allura fejn hu t-teżor tiegħi? Din hija mistoqsija kbira. Fejn hu t-teżor tiegħi? Fejn hu t-teżor tiegħi speċifikament fir-realtà, fil-prattika
Jiġifieri minn ġurnata għall-oħra, minn ġimgħa għall-oħra, minn xahar għall-ieħor, minn sena għall-oħra. X'qed nipprova nikseb? Għax it-teżor huwa l-ħaġa prezzjuża għalik. Il-ħaġa li tagħmlek ta' bilħaq Sinjur. Fejn it-teżor tiegħek hemmhekk tkun qalbek ukoll. X'inhi l-qalb? Ġifieri hemmhekk tkun qalbek. Il-qalb hija ċ-ċentru tal-ħajja interna tiegħi. U hija l-veru jien. Hija l-veru jien. Il-qalb hija l-identità tiegħi. Tinvolvi l-emozzjonijiet, ir-raġuni, ir-rieda tiegħi, kull ma jien. Dik l-qalb. Li Alla jaf xi kwalità ta' qalbi. Ġesu qed jgħidilna allura illi l-eżes possediment it-teżor tagħna u l-ifnat xewqat tagħna huma separabbli. Ma tistax tifridhom. Ma tistax tifridhom. Ma tistax tgħid illi nittama li ħamur il-ġenna meta mbagħad qed titbal u tirrovina saħtek b'żewġ impjiegi jew tlieta biex minn għalik issir Sinjur. Ma tistax. Għaliex għax fejn u għat-teżor tiegħek hemm tkun qalbek ukoll. Ħajtek tikxfek. L-andament ta' ħajtek x'qed tagħmel fiex qed tinvolvi ruħek regolarment jikxfek f'liema direzzjoni sewwa. It-teżor tiegħek huwiex fis-sema jew inkella fuq l-art. Fejn it-teżor tagħna jindika inevitabilment fejn hija qalbna. U allura l-aħwa. Irridu nitolbu lil Alla biex jagħtina l-erf ħalli nużaw ġidna sew. Min għandu ftit, min għandu ħafna. Alla jaf kif għandu jqassam ġidu. Irridu nibdew minn hawnhekk. Kwalunkwe ħaġa li għandna mhix tagħna. Mhix tagħna. Hija mogħtija lilna minn Alla biex nħaddmuha. Aħna amministraturi. Irridu nifhmuha tal-konċett, irridu nifhmuh. Kull waħda minna kbar u żgħar. Irridu nifhmu li aħna amministraturi tal-għotjiet tajba tal-Alla. Alla tagħna, kif qed nużaw, kif qed nużaw. F'waħda mill-paraboli tiegħu Ġesu mbagħad jgħid illi ngħidilkom għamlu ħbieb għalikom infuskom mal-mammona inġusta. Jiġifieri araw kif tħaddmu r-rikkezzi tagħkom bil-għaqal, mod sensibbli. Sabiex meta tfalli għaliex il-ġid tad-dinja jiddiżappunta. Meta tfalli mbagħad jilqgħukom fl-amajjar eterni. Minu fidil fl-iżgħar ħaġa, Ġesu qed jgħid li l-ġid tad-dinja huwa l-iżgħar ħaġa li teżisti. Għalhekk kellu raġun Luther meta qal li Alla jagħti l-ġid tad-dinja lil boloħ. Minu fidil fl-iżgħar ħaġa huwa fidil ukoll f'ħafna. U min huwa inġust fl-iżgħar ħaġa huwa inġust ukoll f'ħafna. Jekk mela ma kontux fidili fl-użu tal-mammona inġusta, min se jafdalkom l-għana vera? Jekk prattikament ma nafux kif inħadmu il-ġid li Alla tagħna, xi ftit jew wisq tagħna l-ġid. Min se jafdalna l-għana vera? Qed jgħid Ġesu. Iridu nuru l-anfusna li aħna affitabbli biex nirċievu l-għana vera minn għand Alla. Allura jridu nibdew minn hawnhekk. Għandek il-Kristu, għaliex Kristu għal-ħajja tagħna. Kristu għal-ħajja tagħna, jien huwa l-ħajja. Jien huwa l-qawmien u l-ħajja. Għaż-żmien u l-eternità. Għandek il-Kristu, mort għandu bil-fidi. Irrikorrejt lejh biex minn għandu tikseb maħfra, kapaċi tgħid b'konvinzjoni li inti mnaddaf minn kull dnub. Imnaddaf minn kull dnub. Ġustifikat quddiem Alla. Għandek il-paċi miegħu. Tinsab fis-saltna tiegħu. Għandek il-Kristu, għandek il-maħfra minn għandu. Għandek entużjażmu biex isservih. Hemmhekk qed turi li inti m'intix l-iskjaf tar-rikkezzi imma aktarx ir-rikkezzi huma l-qaddejja tiegħek għall-glorja u s-sema tagħna. Amen.